F'seminar li tratta s-sigurtà diġitali f'binja l-apparelli fil-Belt ħareġ ċar li l-frodi u l-iskems f'pajjiżna dejjem qed jiżdiedu. Inġibdet l-attenzjoni li fl-2024 44% tal-Maltin ġew esposti għal xi tip ta' skemm fuq l-internet jew bit-telefon. Is-sena li għaddiet 53% tal-Ewropej kellhom esperjenza ta' skemm, 20% minnhom insterqulhom xi flus. Fiż-żona ekonomika Ewropea jirriżulta li l-frodi u l-iskems żdiedu minn 3.5 biljun euro fl-2023 għal 4.2 biljun euro fl-2024. L-aktar metodi qarrieqa komuni jinkludu l-ikkopjar ta' siti elettroniċi, il-kisba ta' informazzjoni sensittiva b'erq, dak li jgħidulu phishing u l-iskems romantiċi. Ir-rapport indika wkoll l-aktar varjetà fosthom tekniċi ġodda ta' manipulazzjoni. Ma TVM News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support tal-Vittmi Brian Farrugia stqal li f'pajjiżna saħansitra tentattivi ta' frodi u skems qed isiru anki wiċċ imwiċċ. Kenna każijiet fejn jiffiċinawk nies lokali, nies li titkellem magħhom, taf li hemm persuna taf moment titkellem u jħajruk biex tagħmel investimenti. Hemmhekk ara l-persuna ikun liċenzjat. Ħudu second opinion. Rajna wkoll persuni ta' ċertu età li batu flus barra minn Malta. Batu flus li seta kien dak kollu li fadlu f'ħajjithom. Għandna monti jivarjaw minn 70,000 għal 300,000, minn 300,000 għal 700,000. Is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Bankiera Maltin, Carol Gabarretta, għamilha ċara li l-ebda bank ma jitlob id-dettalji. Aħna nħossu illi din hija problema mhux tal-banek jew tal-konsumatura. Din hija problema li għandha tiġi indirizzata b'mod nazzjonali. Aħjar nifqu u naħsbu milli nagħmlu nieħdu deċiżjoni illi tista' jkollha riperkussjonijiet fuq il-finanzi tagħna. Il-manager fil-Bank Ċentrali ta' Malta, Kerstin Ellul, irrimarka l-importanza tal-arfien dwar metodi ta' ħlas li jeżistu. Aħna qegħdin nippruvaw naħdmu ħafna mal-banek biex inkomplu nipproġeġu l-konsumatur, però l-iktar ħaġa importanti hija l-edukazzjoni għax il-klijent innifsu huwa l-ewwel linja ta' diviża. Is-seminar ittella felluq il-Ġimgħa Ewropea tal-Flus li tiġi organizzata kull sena mill-Awtorità Bankarja Ewropea.